Nazareno Abela ta' 67 sena u ex-ħaddim tal-Freeport rebaħ kumpens ta' kważi 150,000 euro. War li 12 sena ilu ndarab fuq il-post tax-xogħol u ġarrab 20% diżabilità permanenti. U għandarab waqt li kienet jaħdem it-tielet xift konsekuttiv ta' 8 sigħat. Is-sur Abela kellu 55 sena u 21 sena esperjenza fix-xogħol tal-Freeport meta seħħ l-inċident. U baqa' dieħel fit-travu tal-konkrit waqt li kienet isuq trakk għal ħabta tal-5:30 ta' filgħodu. Fil-qorti ngħad li s-sur Abela laqat il-brejkiet bil-konsegwenza li ħabat rasu b'mod vjolenti ma' tamir tal-arja kundizzjonata li ġiet installata fil-kabina tat-trakk. Mad-daqqa, ir-raġel intilef minn sensieħ u spiċċa biksur fonqu f'daru u b'ferita li kellha bżonn 15-il punt u għamel 11-il xahar ma jirsaqx lejn ix-xogħol u tilef ma' 30,000 lira Maltin. Fid-deċiżjoni tagħha l-qorti osservat li n-nuqqasijiet li waslu għall-inċident ġew indirizzati wara l-inċident. Ingħad li l-kumpanija ma kienx qed twettaq ispezzjonijiet tal-vetturi b'mod regolari. Espert tal-qorti rrapporta li l-mudell tal-vettura mhux biss ma kienx tajjeb għall-vittma iżda r-raġel intalab ukoll jaħdem sigħa twal mis-superjuri tiegħu. Il-qorti qalet li kieku nuqqasijiet ġew indirizzati qabel, il-konsegwenzi tal-inċident kienu jkunu ferm inqas serji. Sostniet li dan kollu juri li l-kumpanija ma pprovdiġ sistema sikura fuq il-post tax-xogħol u għalhekk kienet responsabbli weħida tal-inċident.